Ġiet fit-tmiema l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Maratona tal-Volleyball Bris id-Dar tal-Providenza, maratona li fiha nġabru aktar minn 687,000 euro. Din kienet il-11 l-edizzjoni tal-maratona fejn fiha ħadu sehem bosta personalitajiet u plejers tal-volleyball. Magħżula kien hemm 40 plejer f'maratona li bdiet il-ġimgħa fil-għaxija u li damet għaddejja 53 siegħa. Is-somma miġbura żgur li se tkun qed tgħin fil-bżonnijiet finanzjarji li għandha d-Dar tal-Providenza, somma li din is-sena se tkun qed tintuża biex tinfetaħ id-dar fil-komunità tal-Balluta filwaqt li hemm pjani biex jinfetħu aktar djar. Soddisfazzjon għal ġabra sabiħa li għamilna, ġabra rekord, u jiena inwiet il-poplu Maltuwawċi li filwaqt nirringrazzja ovvjament lill-poplu Maltuwawċi inwiet li din il-ġenerosità se nsarfuha fiktar ħidma favur il-persuni b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħna biex daw dejjem iktar ikollhom l-aqwa kwalità ta' ħajja possibbli bħal ħadd ieħor. Fost dawk li żaru l-maratona kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li qatta wkoll ħin twil wieġeb it-telefonati tan-nies u jilqa' donazzjonijiet. U faħħar il-ġenerosità tal-poplu Bris din id-dar li sejħilha id-dar tal-Maltin u l-Awċin kollha. Barra minn hekk u faħħar ukoll l-impenn tal-plejers li ma jaqtawx qalbhom id-diffikultajiet tas-sħana u l-lejl u jibqgħu għaddejjin si attwal b'din il-maratona. Għax il-bżonnijiet ta' din id-dar, konna tkellimna l-aħħar darba kull darba li ġejna hekk, huma kbar, huma ta' kuljum, mhux ta' dakinhar tal-maratona biss u jibqgħu għaddejjin u naħseb il-kontribut li din id-dar tagħti lis-soċjetà Maltija hija xi ħaġa fenomenali. U naħseb nistgħu nikkonsidrawha wkoll bħala id-dar verament tagħna l-kol Maltin u Awċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għaż-żgħażagħ u l-isport Ryan Kallus u ddawwar mal-post mid-direttur tad-Dar tal-Providenza Father Martin Mikallef. Apparti volleyball din il-maratona kellha fiha spettaklu u divertiment mużikali. Id-Dar tal-Providenza ilha għal dawn l-aħħar 51 sena tgħin lil persuni b'diżabilità.